Ir-rapport tal-inkjesta li kkonkluda l-Maġistrat Aron Buġejja għandu jiġi ppubblikat kollu kemm hu. Dan qalu l-Partit Nazzjonalista immedjatament wara li ħarġet l-aħbar li l-Maġistrat Aron Buġejja għadda r-rapport tal-inkjesta lill-Avukat Ġenerali. Il-Partit Nazzjonalista qal li se jkun qed jistenna r-riżultat ta' din l-inkjesta jiġi ppubblikat kollu fl-ispirtu ta' trasparenza sħiħa u se jkun qed jagħti r-reazzjonijiet tiegħu dwar dan hekk kif l-inkjesta tiġi ppubblikata. Il-Maġistrat Aron Buġejja kien ilu għal dawn l-aħħar 15-il xahar jiġbor l-informazzjoni għal din l-inkjesta illi stejħet wara li l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kienet kitbet li l-kumpanija eGrant hi proprjetà tas-Sinjura Michelle Muscat, il-mara tal-Prim Ministru. L-Avukat Ġenerali qal li l-inkjesta għaddiet għandu skont il-liġi u żied jiddeskrivi r-rapport moddi lilu mill-Maġistrat Aron Buġejja bħala rapport voluminus, tant illi bħalissa għaddejja analiżi approfondita tal-inkjesta. Fl-inkjesta l-Maġistrat Aron Buġejja kien mitlub jinvestiga jekk il-mara tal-Prim Ministru Michelle Muscat hijiex is-sit aħħari tal-kumpanija eGrant, jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat jew membri tal-familja tiegħu għandhomx kontijiet bankarji fil-Pilatus Bank, jekk hemmx nies oħra fosthom Keith Schembri jew Konrad Mizzi illi għandhom kontijiet fil-Pilatus Bank u jekk dawn in-nies kollha kinux involuti fi transazzjonijiet finanzjarji suspettużi fih dan Pilatus Bank, jew fatti ta' korruzzjoni jew ħasil ta' flus ma' persuni fl-Azerbajġan fil-Pilatus Bank. Skont ir-rapporti li kienu żvelaw dettalji dwar eGrant, irriżulta li l-kumpanija nfetħet flimkien ma' żewġ kumpaniji segreti oħra li iktar tard sar magħruf li huma tal-Ministru Konrad Mizzi u tal-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Fit-tweet il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkonferma li r-rapport tal-inkjesta jinsab għand l-Avukat Ġenerali.